Okkażjoni rari llum fuq partijiet fl-Amerika, l-Kanada, l-Messiku f'partijiet mir-Renju Unit fejn lajn tal-bniedem tista' tara l-eklissi tax-xemx. Fenomenu li jseħħ meta d-dinja l-qamar u x-xemx ikunu bidritt xulxin. U l-qamar jimblokka d-dija tax-xemx b'del qawwi ntlema' ftit minuti minn dawn il-partijiet tad-dinja. L-eklissi tkun kompleta jew parzjali u skont il-pożizzjoni minn fejn tintlema' ix-xemx. Madwar 32 miljun persuna fl-Istati Uniti ser ikunu jistgħu jaraw l-eklissi kompluta, filwaqt li 99% tal-persuni fl-Istati Uniti ser jaraw eklissi parzjali. Il-viżibilità tal-fenomenu hija dipendenti wkoll fuq il-kundizzjonijiet klimatiċi bħall-ammont ta' sħab fl-arja. The sun goes through an 11-year cycle of activity, and we are near the peak of activity. So when we look at the eclipse, I would expect to see big, large eruptions coming from the sun. L-eklissi madankollu mhijiex ser tintlema' minn Malta. Il-Professur Jackson Said mill-Istitut tal-Istudji tax-Xjenza Spazjali spjega li hemm ukoll eklissi lunari jew l-eklissi tal-qamar li huwa l-istess prinċipju tal-eklissi solari iżda jseħħ mid-del tal-qamar u mistenni jitlemaħ minn Malta f'Settembru. Il-qamar tgħaddi quddiem bejn ix-xemx u d-dinja, so aħna naraw da id-del. Issa min-naħa l-oħra Ewropa, Malta, infatti, f'Settembru ħanaraw l-opposta din, ħanaraw li id-dinja ħatgħaddi bejn il-qamar u x-xemx u ħanaraw bażikament id-del tad-dinja tgħaddi quddiem il-qamar. So naraw lunar eclipses. L-Għaqda Maltija tal-Astronomija ilha mwafqa 40 sena torganizza sensiela ta' attivitajiet immirati lejn familji żgħażagħ u tfal u dawk li għandhom għal qalbhom l-ispazju fosthom osservazzjonijiet bit-teleskopji waqt il-fenomenu ta' dmuħ ta' San Lawrence. Kull sena nagħmlu avveniment ta' dmuħ ta' San Lawrence f'Awwissu, dan hu wieħed mill-iktar avvenimenti importanti tas-sena għalina. Biex tingħaqad magħna dejjem tistgħu tfittxuna fuq social media għandna l-website, nagħmlu ħafna events kull xahar għall-membri tagħna. Il-membri jkunu jistgħu wkoll ikollhom lectures għalihom u jkollhom ħafna iktar riżorsi li jkunu jistgħu jintużaw. U bħala events fis-sajf li qed naħsbu li qed nagħmlu ħabba li l-anniversarju ħatkun fl-istess ħin tal-lunar eclipse. Il-fenomenu tal-lejla jista' jkun osservat permezz ta' xandiriet minn fuq l-internet fosthom fil-paġna tan-NASA.